Merħba għal din it-tielet video lezzjoni. Ħalli naraw sa kif nistgħu nittajpjaw littri Maltin bit-tastiera li għadna kemm nissettjaw. L-ewwel nett intellaw in-notepad biex inkunu nistgħu niċċekkjaw fuqu. Ħalli nħarsu ftit lejn tastiera virtwali biex inkunu nistgħu naraw fejn insibu littri Maltin. Mela nistgħu naraw littri Maltin jinsabu f'dawn il-pożizzjonijiet għandna ċe hawnhekk, iż-że qiegħda hawn isfel, il-ġe u l-ħe qegħdin hawnhekk. Issa din hija tastiera ta' 48 tast. Tastiera ta' 47 tast, iż-żeta minflok insibuha hawnhekk, nistgħu nsibuha jew x'imkien hawn bejn il-ħe u l-enter key jew inkella taħt il-ħe x'imkien hawnhekk. Dika naturalment tiddependi mit-tastiera fiżika li jkollok fil-kompjuter tiegħek. Mela, jekk nużaw dawn it-tasti anki jekk fit-tast fiżika tiegħi mhux qed jidhru littri Maltin, xorta għandi nkun kapaċi nittajpjhom. Nistgħu nagħmlu mela iċ-ċe hemmhekk u mbagħad għandna il-ġe, il-ħe u z-że. Mela, jekk irrid nuża littri kapitali, naturalment nuża l-istess tast imma bix-shift. Mela issa għandi ċe kbira hemmhekk, ġe, ħe u z. Mela, dik l-ewwel ħaġa li nistgħu nagħmlu. Issa, nistgħu naraw ukoll anki il-vokali aċċentati. Fil-Malti bħalma nafu fl-ortografija ma nistgħux sempliċement nittajpjaw a u apostrofu kif kien isir darba fi żmien it-typewriters. Mela, biex nieħdu il-a aċċentata u l-vokali l-oħrajn aċċentati, irridu nużaw tast ieħor li huwa l-Alt GR li huwa hawnhekk. Dak it-tast li qiegħed fuq il-lemin tal-space bar. Jekk nużaw l-alt li qiegħed fuq ix-xelluk tal-space bar mhux se jkollna l-istess effett. Mela importanti li niftakru li jekk irrid il-vokali aċċentati irrid nafas l-Alt GR mal-vokali naturalment. Mela ħalli nippruvaw nagħmluha issa din il-biċċa xogħol Alt GR u A ħadd iġini aċċentata E, I, O, U. Issa l-istess naturalment jekk irrid nuża l-kapitali rrid nafas l-Alt GR u Shift u jiġuni A, E, I, O, U kapitali. Mela, ħaġa oħra li rridu niftakru li nistgħu nużaw bit-tastiera Maltija huma il-simboli li jidhru fuq it-tast fejn suppost għandi iċ-ċe, iż-że, il-ġe u l-ħe. Dawk ukoll nista' naċċesshom jiena fuq dan it-tast mingħajr ma jkolli bżonn noqgħod inbiddel it-tast mill-language keyboard hawn isfel. Sewwa, l-istess hawnhekk nuża l-Alt GR. Nerġa'. Mela, jekk irrid nuża s-simboli li għandi minflok iċ-ċe fuq it-tast, nuża l-Alt GR magħha u x-Shift biex inkun nista' nuża is-simbolu ta' fuq. Mela, Alt GR u ċe u ħajġini dak l-aċċent, Alt GR Shift u ċe se jġini s-simbolu ta' fuqha. L-istess nista' nagħmel bil-tasti l-oħra. Mela, dan huwa kif nista' jiena nuża littri Maltin fuq tasti anki jekk littri fil-fatt ma jidhrux fuq it-tast fiżiku tiegħi.